Il-poplu għandu qudiemu għażla ċara bejn minnu kredibbli u minnu inkonsistenti. Quddiem folla sabiħa li baqgħet ħirġa sa barra it-tinda fl-Isla, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat saħaq li l-Oppożizzjoni wedet għal darba darbtejn tlieta u vvutat mal-Gvern fil-Parlament wara il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex, iżda issa reġa' bdiela. Dan filwaqt li enfasizza kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tiċħad lil poplu fuq l-ikbar proġett infrastrutturali fl-istorja moderna tal-pajjiż. Jiġħdu lil poplu fuq kwestjoni miktuba iswed fuq l-abjad għal darba darbtejn tlieta fuq l-ikbar proġett ta' kull żmien. Aħseb wara jekk jweduk xi ħaġa lilek personali kemm iktar ħajjiġħduk. Il-Prim Ministru spjega li d-differenza hija ċara iktar minn qatt qabel għaliex dan il-moviment għandu rabta mal-kelma li jagħti. Aħna meta wedna li rraħsu l-kontijiet raħħasnihom, meta wedna child care b'xejn tajnieh, meta wedna li naqsu t-taxxi naqqasnihom, meta wedna li nżidu l-pensjonijiet żidnihom, meta wedna trasport b'xejn tajnieh. Meta wedna aktar benefiċċji tajnihom, meta wedna aktar xogħol tajnieh ix-xogħol. Fl-Isla l-Prim Ministru indirizza wkoll il-pensjonanti u qalilhom li kien Gvern Laburista li introduċa l-pensjonijiet u llum dan il-moviment ma jistrieħx fuq miżura li daħħal snin ilu iżda baqajtihom żieda wara li l-pensjonijiet għamlu 25 sena friżati taħt gvernijiet nazzjonalisti. Iżda l-Prim Ministru qal li l-pensjonanti għad fadlilhom x'jaraw minn dan il-Gvern. U lill-pensjonanti tagħna ngħidilhom illi xorta mhux biżżejjed. Pensjonanti, anzjani, ara kemm tajniekom, mhux xejn daqskemm qatt irridu intukom. Il-Prim Ministru rikonoxxa li mhux kollox huwa wartu żgħar u għalhekk fadarx nindirizzaw. Il-faqar mhuwiex perċezzjoni kif kien jgħid ħadd ieħor, naqqasnieh imma għadna rridu neqirduh għal kollox u għalhekk dan il-moviment fadallu x'jagħmel u mhux se jistrieħ qabel ma jibqax persuna waħda fil-faqar, sostna Dr. Muscat. Il-Prim Ministru temm jgħaddi messaġġ lil poplu biex jeżerċita dritt tal-vot tiegħu fl-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju li ġej. Fil-25 ta' Mejju uħorġu mid-dar u morru votaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali biex inkunu flimkien mill-ġdid dan il-mument ġdid fl-istorja ta' pajjiżna biex verament nuru flimkien li Malta hija f'qalbna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.